Il-membri tal-kabinet ta' Joseph Muscat jafu min se jkun il-President ta' Malta la darba f'April li ġej jispiċċa terminu ta' Mary Louise Colejro Preca. Kien il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo stess li konferma li jaf min se jkun il-President li jmiss. Madankollu u ċaħad bit-bissima li se jkunu fit-tmun tal-Presidenza. Le mhux se nkun jien żgur. Dik nista' ngħidilek, dika nista' niċħadha b'mod l-aktar kategoriku li jien mhux se nkun il-President ta' Malta u ta' Għawdex u laqqas ta' Kemmuna u ta' Filfla u tal-Gżejjer ta' San Pawl. Ma nafx jekk għandix gżir oħra u kemm monet. Evarist Bartolo jġeb il-mistoqsijiet ta' Net News dwar jekk problemi li s'issa għadhom pendenti fil-Ministeru tiegħu u se jitħallew fuq l-ixkaffa jekk jsir President ta' Repubblika. Minnaħa l-oħra u minkejja li normalment il-President ta' Malta jintgħażel mill-Prim Ministru li jinforma wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni, il-Ministru tal-Edukazzjoni konferma li hu jaf min intgħażel. Fil-fattu qal ukoll li awguralu għal din il-pożizzjoni ġdida. Nawgura lill President il-ġdid li jien se nkun qed nawguralu għaw minn qalbi biex iwettaq ix-xogħol tiegħu. Naħseb li l-persuna li se tintgħażel għandha l-isbaħ kwalitajiet. Fil-ġimgħat li għaddew l-Oppożizzjoni Nazzjonalista appellat biex fġieħ laqda nazzjonali il-President ta' Malta ma jkunx persuna mill-kamp laburista. Il-President il-ġdid se jkun l-10 wieħed ta' Malta Repubblika.